44 għaqda volontarja qed igawdu mill-iskema tal-Gvern bl-isem ta' kwalità tal-ħajja li kienet ġiet varata fi frar li għadda. Din l-iskema b'investiment ta' 50,000 euro għandha lan li tkun ta' għajnuna l-laqdiet volontarji biex ikunu jistgħu iwettqu proġetti fil-komunità u jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dwar din l-iskema il-Ministru responsabbli mill-volontarjat, Giulia Farrugia Portelli, qalet kif permezz ta' din l-iskema se jgawdu eluf ta' nies li jmissu mal-proġetti imwettqa mill-laqdiet volontari. Il-Ministru qalet li laqdiet volontari se jibqgħu jsibu lill-Gvern bħala spalla biex ikomplu jaħdmu għal ġid komuni. Il-proġetti magħżula minn 44 NGO differenti se jħallu marka tangibbli fil-komunità, fost l-oħrajn fl-inklużjoni u metodi differenti ta' kif it-tfal u żgħażagħ fil-lokalità jista' jkollhom sem ewlieni u importanti fl-istess raħal jew il-belt twelidhom.